Nilqakom għal programm ieħor politiko. Lejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' il-Wayne Hewitt. Nirringrazzjak Wayne tal-li rġajt inqgħad magħna din is-sena wkoll. Grazzi tal-istadina. It-tieni darba di issa l-tajna flimkien. Kull sena nistednuk. Mela. Dejjem jimprovja l-istudju. Mela, investiment Mario. Mela, nibdew. 5 xhur oħra ħajkonna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jidher skont is-surveys li l-Labor għadu qed igawdi vantaġġ mhux ħażin, però dak il-vantaġġ jidher li naqas ukoll. Inti s'issa li tintaqax ovvjament inti tintaqa' ma' ħafna nies ukoll għalkemm m'għadekx attiv fil-politika, però tinteressak ovvjament u tintaqa' man-nies. X'inhu taħseb li l-andament tan-nies? X'qed tisma' mant in-nies ma jridux jafu iktar? Ismani li ovvjament bħali inti għandek ħbib kemm ħbib laburisti u kemm ħbib nazzjonalisti, ġifieri jien li nara li hemm ammont qawwi ta' disgruntlement jgħidulu bl-Ingliż, ġifieri nies irrabjati għall-gvern. U li qed jiġri hu kif għadt inti, ġifieri il-Partit Laburista qed inaqqas, imma qisu mhux qed jiggwadanja il-Partit Nazzjonalista l-inqas biżżejjed. Allura qed jiġri hu li tkun hemm nies fil-Partit Laburista li huma rrabjati u qed jaraw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli bħala opportunità tajba biex jagħtu messaġġ lill-Partit Laburista. Issa jista' jkunu rrabjati mhux għal issue waħda, jista' jkun hemm pletora ta' issues in ġenerali. Però naħseb dat tip ta' votanti il-Partit Nazzjonalista għadu mhux qed jilħaqhom. Jiġifieri daw lesti probabbilment jaf issa ħanajlek taf kif jiġri aħna l-Maltin ngħidu li mhux se nivvotaw jiġri. Mbagħad lejl aħħar Mbagħad f'daqqa waħda isna werewolf. Mbagħad tiġi isek kalamita u tinġibed lej il-kamra tal-vot biex tgħid ma mpaxxix il dak u ma mpaxxix l-ieħor. Imma jidher li hawn survey wara l-ieħor inti rajt li ovvjament il-gap bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista m'għadix bħalma kienet Le, ma xem dak l-40,000 jidher. L-inqas hija healthy li naqset ġifieri by default. Issa jekk hux il-Partit Nazzjonalista tagħti dik il-viżjoni biex isir gvern alternattiv, hemmhekk id-diskussjoni kbira. Jien naħseb għadu lura l-partit. Ma nemmen li hemm sinjali ta' li qed jimxi l-hemmhekk. Ifhimni hemm u mbagħad jiena nitkellem ma' ħafna, ġifieri hemm ħafna laburisti li huma adamanti li ma jivvotawx. Li probabbli ma jaslux biex jivvotaw l-Partit Nazzjonalista u jkun hemm ftit li ħajjivvotaw l-Partit Nazzjonalista biex jagħtu messaġġ lill-partit fil-gvern. Fimni, hemm l-element li hemm minnhom li qed jisma' ħafna normi l-ewwel ukoll. Ġifieri believe it or not, ġifieri naħseb iktar mill-kamp laburista jgħidulek isma' jien jew ma nivvotax jew nivvota normi l-ewwel. Ġifieri jekk jgħidulek. Kważi jisom iktar joqorsuhom il-partit. Iktar naħseb milli għax jaqblu mal-policies ta' normi l-ewwel jew dak li professa li hu. Jaruh bħala protest vote. U hemm raġuni li nifhimha sa ċertu punt, jiġifieri mhux qed ngħid li naqbel ma' normi l-ewwel, ma hemm nies li qed jgħidulek isma'. Jgħidulek jekk biex aħna nagħtu protest vote liż-żewġ partiti, hemm min jgħidlek isma' jien ma rridx nivvota l-Partit Laburista, ma rridx impaxxi l-Partit Nazzjonalista, ħa nivvota l-ewwel biex nagħti messaġġ liż-żewġ partiti. Ġifieri isma' ħanġbdulkom widnejkom għax hekk ma toqgħodux attenti, ħajkun hemm xi ħadd ieħor li ħajaħdilkom il-vot. Ġifieri iktar milli għax normi l-ewwel minnu nnifsu x'insarta hemm hu ġifieri. Bħala alternattiva, ma se kien hemm partit ieħor li forsi jaspira illi da jafu, probabbilment jafu illi normi l-ewwel xorta mhux se jitla', jgħidulek isma' billi inti hemmhekk jien speċta mhux se nneħħi siġġu lill-partit tiegħi xorta. U jkunu bagħtu messaġġ qawwi. U jkunu bagħtna messaġġ qawwi lill-partit. Jiġifieri qed nismaħħa ħafna aktar mill-laburisti bil-nazzjonalisti to be fair. Jiġifieri hemm nazzjonalisti li ħajvotaw normi l-ewwel ma naħseb li l-partiti hemm bżonn li joqogħdu attenti minn dak l-aspett. Inti bħala Wayne, taqbel li n-nies f'setejlu kanna diskussjoni hawnhekk bejn Mario u Father David, inti taqbel li n-nies għandhom imorru jivvotaw jew joqogħdu d-dar bħala protest vote. Jiena għax hawn min jargumenta jgħidlek hekk mhux ħadd mhux xorta ħajvvota ħadd ieħor għalik. Jiena wieħed li nemmen li għandek tivvota dejjem. Dejjem. Issa kif tivvota huwa prerogattiva tiegħek. Ma jekk ma tivvotax inti, ħajvvota xi ħadd ieħor għalik. Ultimately. Issa,
jien biex nikkonvinċi xi ħadd jgħidlek jien ma rridx nivvota x'jien ħadd ma jinteressani, la jinteressani il-Partit Laburista bħalissa, la jinteressani il-Partit Nazzjonalista, la rrid nagħti vot lil Norman Lowell, la rrid nagħti vot l-Alternattiva, ħajkun hemm Kassola minn għalija wkoll. Kassola li ħarras u hija wkoll. Kassola wkoll jiġri jista' jkun lieħu xi ħaġa żgħira tal-voti wkoll. Validu wkoll. Ġifieri jien il-filosofija tiegħi li tivvota u hekk ma tivvotax aħjar tagħti protest vote lil xi ħadd li xi partit terz milli ma tivvotax, għax ma tivvotax ħajvota xi ħadd ieħor għaliku ultimately. Però jiena naħseb li ħajkun hemm naħseb sorpriża f'din l-elezzjoni, naħseb ħajkun hemm voter turnout relattivament baxx. Ġifieri għandi suspett li diġà rajna trends fl-elezzjoni. Li dejjem jisom ħajjonqsu. Li jisom nies jgħidu smajn xi mmur nivvota nagħmel. Jew speċjal fejn mmur nivvota għal dak biex impaxxilu paga. Għal-fuq xorta ħajħoda. Ek jaraw, il-problema li xorta ħajħoda, ġiviri xaħat ieħor ħajvota lih. Imma patija kbira f'dat tip ta' elezzjonijiet, ġiviri jista' jkun li ħajkun hemm voter turnout baxx. Però mbagħad nara mill-aspett tal-Partit Nazzjonalista jiena anke jkun hemm voter turnout baxx, jekk ikun hemm voter turnout baxx u anke jekk il-Partit Nazzjonalista jirnexxielu jġib it-tielet siġġu, għandu naħseb jagħmel analiżi għalfejn dawk li ma marrux jivvotaw mhux qed jattirhom biex jivvotaw lilu. Għax inti dawk il-kwistjoni hi li jekk ħajkun hemm voter turnout baxx, jekk daw bagħtu messaġġ lill-Partit Laburista u l-Partit Laburista jieħu dak il-messaġġ. Imbagħad dawk li ma ħarġux jivvotaw fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli mhux neċessarjament mhux se joħorġu mbagħad tal-elezzjoni ġenerali. Probabbli dawk joħorġu u xi ħadd ħajattirhom. Jiġifieri jekk ma jirnexxilux jattirhom il-Partit Nazzjonalista, ħajerġgħu imorru lura għand il-Partit Laburista u nerġgħu naraw ma nemminx li fl-elezzjoni ġenerali, ovvjament, ġimgħa fil-politika taf daqsi jista' jinqalgħu ħafna affarijiet, ma mhux qed nara fl-elezzjoni ġenerali ħajerġa' jkun hemm il-gaps li kien hemm fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet, però jista' jkun li partit minnhom jagħmel biċċa xogħol tajba u l-gap jew jikber jew jonqos. U ovvjament huwa ħafna iktar faċli għan-nies li jivvotaw jekk għandhom partit jivvotaw xi ħadd ieħor tal-MPs milli f'elezzjoni ġenerali. Le tal-MPs naħseb iktar. Jaslu jivvotaw ma elezzjoni ġenerali mbagħad normali. Jistgħu jgħidu sma' pereżempju hemm Kassola u hemm Norman Lowell. Jgħidu daw xorta mhux se jitilgħu, speċi ħantihom il-vot ħalli nagħti nbeżbiża liż-żewġ partiti speċi tantihom messaġġ. Qed tifhem xorta mhux se nitlef il-gvern jekk inkun Laburist. Mhux hekk mhux ħajintelef il-gvern. Taf kif jagħmlu fil-politika tribali mhux suppost in-nazzjonalisti ħajħdu l-gvern. Wara ma jitilgħux huma. Eżatt. Jiġifieri naħseb illi ħatkun wild card di ta' daw il-kandidati indipendenti bħal Lowell bħal Kassola. Naħseb jattiraw xi voti tal-disgruntled voters, ġifieri ta' dawk li huma arrabjati għall-partiti tagħhom. Kemm min-naħa tal-Partit Laburista u għad hemm nies li huma arrabjati għall-Partit Nazzjonalista, ġifieri Le, mhux hekk. Alla forja għadda żmien imma ma niskontawx dik, ġifieri. Dal li semmejt inti però donnu mhux jidher f'Malta biss. Qisu anke fl-Ewropa u ħafna gvernijiet issa li kien hemm elezzjonijiet marru lejn il-lemin u jidher li anke f'tal-Ewropa hemm isa trend issa li qabdet. Inti x'taħseb li l-Ewropa u l-gvernijiet tal-Ewropa fl-aħħar mill-aħħar qed jinqataw daqsxejn min-nies. Allura jisom min-nies ħin kollu tipprotesta biex tuħu xi ħaġa. Ma naħsibx jista' jkun li hemm forsi diżaffezzjoni lejn il-mainstream il-partiti mainstream, però l-mainstream xorta għadhom saħħithom, Malcolm. Forsi tgħid li l-iktar li jilagħbuha Franza x'hemm Le Pen jista' tikber meta ma' Macron imma mbagħad jisu meta terġa' tiġi l-elezzjoni xorta jispunta jiġifieri. Jkun hemm diżaffezzjoni, ma naħsibx li hija daqshekk kbira at this point in time. Aħna nemmnu mill-istorja jekk nitkellmu fuq il-lemin. Dejjem irid ikun hemm xi katastrofi kbira. Pereżempju meta l-lemin tella ħafna mid-drabi jew tkun hemm l-ekonomija li tkun sejra lura bil-kbir. Ismani, bil-livell ta' djun li qed jitabbew bihom il-pajjiżi, jekk ma joqgħodux attenti, jista' jkun li l-populiżmu mbagħad jerġa' jaqbad saqaj. Però mhux qed nara daqshekk imminenti jiena di dejjem l-istorja dejjem isa. Ejwa jisa kol 5 snin dejjem. Ovvjament
joqgħdu attenti għax hekk ovvjament il-gwerra kemm il-gwerra tal-fejn l-Ukrajina. Gaza. L-Ukrajina u r-Russja u fil-Vant Nofsani jekk jitilfu l-kontroll ta' dawn il-gwerer. Ġifieri kemm x'ismu il-players li hemm fil-reġjun u kemm ovvjament il-West ovvjament l-interessi tagħhom. l-Amerika u l-pajjiżi Ewropej huma involuti indirettament u anke direttament f'dawn jekk jitilfu l-kontroll joqgħdu attenti għax hekk fil-Vant Nofsani tiġi gwerra reġjonali u l-gwerra tar-Russja tibqa' dieħla ġol Ewropa. Mbagħad jista' jkun li l-partiti tal-lemin estrem mbagħad jieħdu sopravvent għax imbagħad meta jkun hemm dawn l-events, katastrofi jew ekonomiċi jew militari, u mbagħad jitlu ovvjament mill-iktar irrawwaħ il-poplu bażikament. Inti semmejt il-kwistjoni tad-dejn. Inti taqbel li kważi ġejna għal kull skuża, fis-sens vera kienu affarijiet serji kellna l-COVID, gwerra u di, però donnu kif tikkontrolla d-dejn inti li fisu kwalinkwa pajjiż u jwan fuq mbagħad ħalsu ta' warajna. Fl-aħħar di mhux ħadd tispiċċa bomba li tesplodi fuq in-nies fl-aħħar mill-aħħar. Ismani, jien naħseb kull każ tara fil-perspettiva tiegħu, naħseb kont tirreferi wkoll għall-gwerer, ovvjament hemm pajjiżi. Involuti. Konna nitkellmu qabel il-programm għad li xkun hemm pajjiżi li speċi ta' qed jagħti parti mill-ġid ta' pajjiżhom għall-gwerra li mhux qed jiġġieldu huma. Imma tittoqgħod attent għax kif konna qed ngħidu. Jekk inti ma tikkontrollax gwerra fis-sitwazzjoni li issa ovvjament hemm opinjoni aħna jiena u inti għandna opinjoni differenti bejn l-Ukrajna u r-Russja min għandu raġun min m'għandux raġun. Ħafna mill-pajjiżi, speċjalment fil-pajjiżi fl-Ewropa, mhux se nsemmi l-Amerika, jien insemmu fil-pajjiżi Ewropej li huma ġirien tagħna. Inti kont tissemmi l-Unjoni Ewropea qed tarma lill-Ukrajna, ġifieri. Il-biża ta' ħafna pajjiżi fl-Ewropa u speċjalment il-pajjiżi Baltiċi li qegħdin mal-Ukrajna u l-Polonja li għandhom ovvjament esperjenza tal-Unjoni Sovjetika daw kienu taħt ir-Russi, bażikament għal-perjodu ta' żmien. Pajjiżi li dawn illum il-ġurnata qegħdin fin-NATO, ġifieri taqbad il-pajjiżi Baltiċi u l-Polonja li u anke kif qed jitkellem Putin, issa inti mista taqbel miegħi, imma qisu li qisu di resurgence, qisu di l-ambizzjoni tar-Russja imperjali, illi speċi ta' nibdew naħtfu kemm nifilħu pajjiż taħt idejna. Jagħmel bħalliju. Ma li ju tidħol fiha għax trid inti, u da jaqbatu jidħol fuqek, jekk inti tkun neutrali, jarak weak u jaqbatu u jaħtfek taħt idejh. Ġifieri. Issa inti ma taqbilx, imma il-kwistjoni li ir-Russja qabdet invadiet l-Ukrajina u daw qed jgħidu jekk aħna mhux se narmaw lill-Ukreni, mbagħad nispiċċaw bin-nies tagħna niġġieldu l-gwerra jgħidu allura biex nifrankaw li aħna nispiċċaw nitfgħu soldati tagħna jiġġieldu l-gwerra, aħjar ninvestu fl-Ukreni, narmawhom biex jiddefendu ruħhom mir-Russi u l-gwerra tieqaf hemm milli tiġi tibqa' ġejja f'pajjiżna awtomatikament. Dik hija razzjonali, issa inti ma taqbilx magħha, tajdaw speċi ta' dak inti fil-perspettiva tiegħek mhux investiment, inti tippretendi li r-Russja taqbad terba' l-Ukrajina. U daqshekk u tarmihom lem. Il-problema hi li r-Russja mhux se taqaf l-Ukrajina. Jiġifieri jekk tara kif qed jitkellem Putin u qal jgħid li d-dissoluzzjoni tal-Unjoni Sovjetika kienet l-ikbar żball li qatt sar u r-Russja għandha terġa' tmur l-Russja imperjali kif kienet qabel taħt iż-żar, taħt iż-żaristi. Ġifieri, kieku nkun jiena ma tantx nieħu gost bih dak il-kliem, ġifieri. Ġifieri, inti tajtu hija qed ninvesti fi-gwerra ta' ħaddieħor. Fir-realtà ma meta toqgħod taħseb fuq mhijiex gwerra ta' ħaddieħor, hija gwerra li jekk inti ma żommix fil-bibien tal-Ukrajina tista' tibqa' dieħla ġol Ewropa. U ma naħsibx li huwa biss scaremongering, ġifieri tinbeżżaw lin-nies biex daħan ngħidlek ħadd m'għandu l-ebda interess fl-Ewropa llum il-ġurnat biex joqgħod imur jiġġieled mar-Russja ta' neħħija minn rasek. Jiġifieri, imma kulħadd għandu interess li r-Russja ma tiġix wara biebu u tinvadih. Jiġifieri, dak kienet waħda mir-raġuni naħseb fil-programm li għaddit kont semmejtlek li jiena naqbel li Malta għandha tidħol fin-NATO, ma għall-aħħar stajda Malta. Jiġifieri għax kulħadd jaqbeż fuqek. Imma da min iżomm jgħaddi vapur ħdej Russja jgħidu jien invadi Malta ħadd ma ħjaqbeż għalina għax aħna neutrali. L-Ukrajina neutrali kienet għadha ma daħlix fin-NATO. Malli li hemm ċans li tidħol fin-NATO x'għamel mar jiġri biex jinvadiha ħalli jinvadiha qabel ma tidħol fin-NATO biex l-oħrajn ma jaqbżux, anzi l-oħrajn qabżu fir-realtà.
Imma ġifieri dik hija perspettiva. Issa inti hawn min jgħidlek isma' speċjali x'importani mill-Ukrenja nħalli r-Russi jinvadu l-Ukrajina. Ma toqgħod sejjer x'importani, nafu x'ġara fit-tieni gwerra dinjija, ġifieri nistgħu nidħlu fi gwerra oħra. Perspettiva, tajt isma' jekk inti tagħti l-armi l-Ukreni biex jiddefendu lilhom infushom kontra Russja, tiġa tinvolvi ruħek kontra Russja. Jekk inti tħalli lir-Russi mbagħad jinvadu lill-Ukrajina mbagħad jattakkaw il-pajjiżi tiegħek, xajdulu, ħat involvi ruħek b'mod ieħor mbagħad fejn inti ħajkollok iddaħħal truppi tiegħek biex jiġġieldu dik il-gwerra. Ġifieri huma żewġ linji ta' ħsieb. U ma nafx biex ħaniġġieldu onestament l-Ewropa. Mela, xi ħaġa oħra li forsi wkoll hija relatata daqsxejn mal-Ewropa, l-imbierek free market, aħna suppost ngħixu fi free market insomma għandna l-kompetizzjoni u sa ċertu punt għandna. Ovvjament ħabba daw il-gwerer il-prezzijiet għalew. Hija realtà ħadd ma jista' jiġħadha. Issa min jgħidlek imma Alla jbirek kollox fl-Ukrajna kienet isir għax il-prezzijiet vera ċertu affarijiet naħseb li kien hawn eżaġerazzjoni. Il-gvern reċentament qal li ħajkun hemm forma ta' price control fuq numru ta' prodotti. Min irid jidħol fiha l-kbar jidħlu awtomatikament u żgħar għandhom dik l-option issa jidħlu jew le. Taħseb li dan fil-verità però huwa healthy u li minn hawnhekk nistgħu forsi wkoll għada joħlom xi ħadd ieħor jgħid imma sma' mhux nibdew nikkontrollaw ukoll min jiġi jisboħlok id-dar. Għalfejn għandu ta' kamra joħod li 400 flok 200. Ma taħsibx ħaġa niftħu il-BPO it-tieqa għax għalhekk niġu fekk, għala sawa kien jagħmel minn tof. Jien ma naqbilx mal-kontroll tal-prezzijiet, ġifieri inti trid tissuq liberu għax inti kulħadd titħalleh fil-libertà li jikkontribwixxi fl-ekonomija mingħajr xkiel. Ġifieri dak iż-żmien għadda ġifieri. Ovvjament jekk qed nitkellmu fuq il-gwerra tal-Ukrajna mar-Russja kien hemm problema bil-qmoħħ għax inti taf daqsi l-Ukrajna hija Għaw problema wkoll hija l-qalb hija l-ikbar fornitur naħseb fl-Ewropa mhux fid-dinja tal-qmoħħ. Tal-qmoħħ, ġifieri dan kan tiffornixxi l-Afrika immaġina l-Ukrajna u r-Russi bil-vapuri tagħhom kienu jgħalqu il-liberu passaġġ tal-vapuri biex jitlu fl-Ewropa, allura għaddek awtomatikament qolliet il-prezz tal-qmoħħ u jekk qolliet il-prezz tal-qmoħħ xiftet jew isqola kollox. Ħajola kollox, ġifieri ħatolha l-ħobs, ħatollilek il-pizza, ħatollilek ħajolulek il-pasti, ġifieri dak waħda. U ovvjament bil-gwerra mbagħad biex taxxaqqa Vendover sopra korna bastonata kien hemm il-gwerra tal-Iżrael mal-Ħamas. Daw l-Iranjani kemm huma l-Iranjani stess u kemm il-proxies tagħhom daw li huma jarmaw daw jattakkaw shipping lines kollha li deħlin fis-Suez għal-ġol Ewropa, ġifieri daw awtomatikament il-vapuri, il-containers li kienu jgħaddu mill-Strait of Hormuz saw mill-Iran għal ġo Suez peress li daw kienu tiġu attakkati mill-Ħuti tal-Yemen u mill-Iranjani direttament għax issanka l-Iranjani wkoll qed waqfu l-vapuri għax wara li l-Amerika waqfu l-Ħuti issa daħlu l-Iranjani. Ovvjament jekk inti għandek kumpanija tal-loġistika u għandek il-containers daw qabdu għallu isma' speċi ħajkonna nduru dawra mal-Afrika kollha u dak awtomatikament tollit il-prezz tax-shipping. Issa meta tolli il-prezz tax-shipping dak huwa spiża żejda fuq il-prodott u dak tolli fuq il-prodott. Ovvjament dawk l-affarijiet kollha jollu il-prezzijiet. Issa tista' tkun temporanja, jiġi kwistjoni mbagħad ta' kif jikkontrolla il-gvern. Ġifieri pereżempju il-qmoħħ kemm kien pereżempju ħażen kemm kienet il-ħażna tal-gvern tal-qmoħħ qabel ma qabdet il-gwerra. Aħna tinqala xi gwerra oħra bħal di, speċi aħna preparati jkollna xejdu l-ħażna tajba biżżejjed taqmoħ, ġifieri jkun hemm ħafna affarijiet li l-gvern ikollu. Vera, jkun hemm il-gwerra li inti m'għandekx kontroll fuq, imma l-gvern jista' jagħmel ħafna affarijiet biex ikun preparat għall-affarijiet. Ikun proattiv tal-affarijiet. Ikun preparat. Jiġifieri ikun hemm dak l-element. Issa li l-gvern jidħol biex jikkontrolla l-prezzijiet dik hija perikoluża ħafna. Perikoluża għax inti titħalli jekk inti l-imprenditur, inti tifhem daqsi, jekk l-imprenditur jibda jgħid isma' hawnhekk il-gvern
ħajibda jindaħalli fil-prezzijiet, mhux se jinvestilek ġo Malta, ħadd ma ħajġi jinvesti ġo pajjiż mhux fejn hekk. il-gvern joqgħod jindaħal inti x'tagħmel ma tagħmilx. Mela diġà il-gvern qed jintaxxak ma' kull nifs li tieħu. Issa jonqos ukoll joqgħod jikkontrollalek Kemm inti tbieħux. kemm tbieħħu ma tbieħx u l-prezzijiet, ġifieri dak huwa ħażin minnu nnifsu, dak huwa perikolus ħafna. Nispera biss li l-investituri barra ma jaqrawx kif qed naqrawha qed jaqrawha ħafna Maltin li l-gvern qed jindaħal fil-prezzijiet. Jiena mill-informazzjoni li għandi mis-suspett li inqas mill-ftit li qrajt, milli jidher il-gvern qed jiftiem ma' daw id-distributuri tal-ikel qed jara naqra li qed jagħmlu fuq l-ikel u qed jgħidu qed jipprova jissussidjalhom tihom xi ħaġa lura ma nafx hekk xi ħaġa xi rebate fuq it-taxxa. U qed jgħidu ma ta' xejn, qed qalu tihom xi sussidju, ma naħseb li huwa opportun li l-gvern jispjegali. Le mhux hekk hemm ħafna Il-problema hija mhux aħna. Di ma jifhmuhiex għax jien xkultant naħseb li tqisha ċekk ta' qabel l-elezzjoni, issa ġejja l-elezzjoni mhux tal-Parlament. hekk le ekku. Di ġejja l-elezzjoni tal-Parlament bħalma tal-elezzjoni qabel u ta' ċekk qabel l-elezzjoni ġenerali. Issa lin-nies li qed ibatu mill-logħli tal-ħajja qed jgħidulhom jien ħannaqsilkom il-prezzijiet għax issa ġejja l-elezzjoni f'Marzu ġifieri u jrid jipprova jiġbor ġieħu kemm jista' jkun. Il-problema li probabbli tasal sa Marzu din mbagħad il-prezzijiet jerġgħu jollew ġifieri dik kwistjoni ta' perjodu qasir. Lew għal 9 xhur Probabbli mill-qed nifhem jien qed jagħti xi ħaġa lura lid-distributuri biex ikunu jistgħu innaqsu l-prezzijiet, jiġifieri jgħidlek isma' inti kemm pereżempju jekk tnaqqas pereżempju 5%, inti kemm ħatitlef pereżempju, jien inti għamlok jiena l-gvern qed jgħidilhom. Di mhijiex mhux se tkun sostenibbli in the long term, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri jekk din hija forma ta' mod kif nagħtu ċekk indiretta lin-nies, jiġifieri da fl-aħħar mill-aħħar mit-taxxi tagħna. Mhux hekk. Temporanja, joqgħod attent il-gvern għax imbagħad tara x'messaġġ ċettati hemm barra issa ħaniġu għall-diskors ieħor li nixtieq nagħmel. L-investiment barrani li tiġib il-gvern lejn Malta. Ġifieri inti meta tajt isma' jien qed imbabas fil-prezzijiet. Jekk kun hemm xi ħadd qed jara xi artiklu ta' Times of Malta li jgħid isma' da il-gvern qed jindaħal fil-prezzijiet. Investitur hemm barra jgħid isma' jiena mela jien ħaniġi hawn Malta ħajintaxxani fuq l-impjegati tiegħi, irid inħallsulhom il-bolla ħajintaxxani fuq il-qiegħ tiegħi. Ġifieri issa wkoll ħajqgħod jikkontrolla l-prezzijiet joqgħod attent għax diġà għandu problema dal-gvern li mhux qed jattira biżżejjed mhux qed jattira l-ebda industrija ġdida. Dik ormai. Xejn. Jiġifieri. U mhux qed jattira biżżejjed negozju biex tgħidli oret l-ekonomija tikber. Ma kemm hemm ekonomija li tikber fuq industriji li tiġa qegħdin hawnhekk u kumpaniji li tiġa tikbru hawnhekk. U l-ammont U kemm qed nattiraw negozju ġdid, investiment barrani ġdid lejn Malta. Ta' added value. Semmejt punt issa ukoll ġitna f'moħħi issa di. Għax inti semmejt li aħna donnu maħniex inkunu proactive. Waħda minnhom di hija il-liġi tax-shipping li daħlet tat-taxxa tal-karbon. Bdiet minn Jannar, ħadd isu ma jaf x'eddik. Ovvjament minn iġib ix-xogħol diġà qalu li l-ispejjeż għolewlhom għax da ovvjament anka l-Freeport ħajlaqqata di problema kbira. Tiġam problema ta' shipping li shipping ilu jola mhux hekk issa li għaddiet għax. Imma issa dej ovvjament minn Jannar naraw problema oħra bdiet tal-carbon tax u tal-EU li d-direttiva li jridu jdaħlu. U l-gvern laqqas biss da talab għal deroga għax aħna gżira fl-aħħar mill-aħħar bil-forza li tiġi minn x'imkien ix-xogħol għalina. Jien kwetak li hemm nuqqas donnu tan-nies. Li jafu x'inhu ma jagħmlu fl-aħħar mill-aħħar għax da. Ara, jiena di kwistjoni partikolari ma tħallx fiha direttament. Jiġifieri ma nistax nitkellem fuq b'awtorità. Biss li nkwetani jiena naħseb l-ikbar falliment ta' dan il-gvern hi li mill-2013 Malcolm għadna ma ttirajniex industrija waħda li hija waħda. L-ekonomija għadha tikber u ngħiddi b'responsabilità, mhux qed inkun partiġan hawnhekk. Ma l-ekonomija tikber fuq l-industri li kien attira l-Partit Nazzjonalista qabel l-2013. Qed nitkellmu fuq il-gaming, qed nitkellmu fuq l-avjazzjoni, qed nitkellmu fuq il-farmaceutika, qed nitkellmu fuq is-servizzi finanzjarji. Dawn huma kollha industriji li taqbel li ma taqbilx miegħu il-Partit Nazzjonalista. Attirhom u ħoloqhom qabel l-2013. Jiġifieri dal-gvern għadu ma għamel xejn biex jattira industriji ġodda.
Ġifieri tiftakar konna qed nitkellmu fuq il-blockchain island x'ġara bil-blockchain. Jien qiegħed fl-industrija tat-teknoloġija kont kelli għajnejja para għajnej miftuħin hekk għattilla l-lustra ħan nifaqgħu bil-kumpaniji tal-blockchain issa kemm ħajkonna negozju fit-teknoloġija, kemm ġew kumpaniji tal-blockchain. Xejn. Kan kumpaniji tal-kannabis kellna niftħu fabbriki tal-kannabis hawn kullum kien jiġifieri. Ma nafx hekk minn għalija fetħu waħda fabbrika jew kien hemm fabbrika żgħira jiġifieri Iktar irnexxielna ħanuża l-kelma Malti hemm fottu it-tfal Maltin bid-droga u industrija tal-kannabis ma ftaħna xejn. Jiġifieri l-industriji kollha li kienu wieħed il-Partit Laburista fl-2013 l-ebda waħda ma ġrat. Jiġifieri l-ekonomija tikber fuq industriji li kienu nħolqu diġà. Jiena hawnhekk nidħol feles għax konna qed nitkellmu li l-Partit Nazzjonalista mhux qed jattira biżżejjed voti. Jien naħseb il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għandha tkun. Il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għandha tkun illi jagħmel dak li kienet jagħmel il-Partit Nazzjonalista qabel l-2013 mill-aspett li tattira industriji ġodda. Il-Partit Nazzjonalista għandu il-viżjoni tiegħu xejdu il-Partit Nazzjonalista mhux għandu viżjoni bħalma kellu qabel kellu l-viżjoni tal-libertà, l-ewwel kellu l-viżjoni tal-indipendenza, mbagħad kellu l-viżjoni tal-libertà, mbagħad kellu l-viżjoni tal-Unjoni Ewropea. In-nies taw ċans lil dan il-gvern biex mill-2013 law jibda jattira industriji ġodda. L-ekonomija ma attirax industriji ġodda u qed ngħixu fuq industriji li nħolqu qabel l-2013 u Alla ħares qatt titlaq xi industrija. Le titlaq gaming jew hekk. Titlaq xi industrija minnhom tiġat nitkellmu ħanoqogħdu nlabu fuq it-taxxi. U jekk toqgħod tilab fuq it-taxxi industrija bħal gaming pereżempju titlaq l-ekla u taf x'rebus toħloq fl-ekonomija. Jiġifieri inti toħloq reżiljenza jgħidula f'dik fl-ekonomija, inti tibqa' tattira industriji ġodda. Moħħok ikun hemm, your eyes should be on the ball, malli tinħoloq industrija tagħmel minn kollox biex tattira. Da minn dal-affarijiet il-gvern ma jagħmel xejn. X'qed jagħmel? Inkollu jilagħbu bit-toroq, jalqu xeba toroq. Jalbu xeba toroq. Jalqu xeba toroq bla pjanta xejn. Laqqas tkun tajjeb li l-investu fit-toroq, tajjeb li improvjaw it-toroq, tajjeb li jkun hemm l-investiment kapitali fit-toroq, m'hemm l-ebda pjanta xejn men. Diżastru sħiħa fit-toroq biex tmur ġo post biex tmur id-dar. Le, eżatt. Jien biex imur id-dar bħalissa triq waħda tbaqa' li l-aħħar jalqu li dik. Iż-żewġ toroq l-oħra li kien hemm għalquhom minn kullum kien ma stax tgħaddi minnhom. Jaf jalquhom ma jindulx tħol id-dar, literalment. Imma jekk qed nitkellmu fuq viżjoni, il-Partit Nazzjonalista faċilment jista' jartikola di, iqabbad tim ta' nies tajbin u nies tajbin hemm. U inti kontat li ħassaqsini fuq ir-reshuffle ukoll, nistgħu nitkellmu fuq ir-reshuffle ukoll. Hija opportunità tad-deb. Biex il-Partit Nazzjonalista jaqgħad tim tajjeb ta' nies li jara x'industriji hemm emerġenti, u industriji emerġenti ikun hemm. Dejjem U l-viżjoni nemmen jien, il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għandha tkun artikolata b'mod illi n-nies taspirhom illi jgħidu sma' jkantellgħu l-Partit Nazzjonalista ħanġibu industriji ġodda. Kemm hawn nies laburisti u nazzjonalisti it-tfal tagħhom jaħdu fil-gaming. Alla ħares ma jaħdmux fil-gaming għax il-pagi tagħhom kieku. Bel-fjura kieku ma kwarta dak li jtieqalgħu bħalissa. Jiġifieri, immaġin l-ħares titlaq il-gaming. Inti toħloq viżjoni, toħloq entużjażmu fil-pajjiż, tajt tisma' jien bħal gaming ħanoħloq żewġ industriji oħra jew tliet industriji oħra. Ħallek it-tfal tiegħi xabaw jaħdmu l-gaming, ħajmorru jaħdmu bħalma jaħdmu llum pereżempju fis-servizzi finanzjarji. Jew f'industrija oħra ġdida, hemm ħafna industriji li tista' toħloq. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista llum naħseb in-nies taw ċans lill-Partit Laburista biżżejjed naħseb li l-2013 law kellu ċans biżżejjed biex jattira l-industriji. L-industriji li provaw jinħolqu hemm xammat inten ħafna minnhom li kienu korrotti għax qatt ma bdew, ġifieri, l-industrija li ħoloq li biħ il-passaporti, dik intelligenti li taqbad tbiħ l-identità ta' pajjiżek. All right, qed indaħlu l-flus minn nas qiegħda hemmhekk. Flus daħlu, eżatt. Li qiegħda hemm u issa ovvjament qegħdin dipendenti minnha. Malfejn m'għandniex noħolqu industriji ġodda. Jiena kont qed nara ftit ilu ħarġu survey l-Bloomberg u bdew jgħidu li Malta għandha t-tieni l-ikbar family wealth, ġifieri kull familja għandha l-ikbar family wealth
fl-Ewropa, wara Lussemburgu. Iktar Lussemburgu hija kważi doppju nofs ta' Malta. Fil-family wealth ta' Malta hija xi 384,000. U l-oħrajn xi U l-oħrajn xi 700 xi ħaġa. Għandek eżempju hemmhekk, aħna għandna nimmiraw biex inkunu iktar b'saħħitna għandna, m'għandniex għalfejn ma nkunux. Tgħid li aħna gżira mdawrin bil-baħar, Lussemburgu qiegħda mdawra pajjiżi fimni bħal Lussemburgu hemm pajjiżi oħrajn li huma mdawrin bil-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u xorta qegħdin warajna, jiġifieri bħala xejdulu bħala unit wealth, aħna għandna eżempju bħal Lussemburgu u għandna il-competition tagħna ġol Ewropa għandha tkun ma' pajjiż bħal Lussemburgu u aħna għandna l-potenzjal, ġifieri ċert ta' ġifieri li għandna riżorsa umana biżejjed biex dan Lussemburgu m'għandhomx żejt ta'. Mux jek, le, investaw fil-nies, Investaw fil-nies, jirnexxilhom jattiraw industri li ollaw il-GDP tal-pajjiż. Barranin ta' kwalità wkoll. Issa dik tal-barranin diskutuha wkoll. Forsi għandi naqra opinjoni differenti minn tiegħek jiena. Mhix totalment differenti, ma opinjoni naqra differenti. Imma aħna għandna nippuntaw għax noqogħdu ngħidu aħna rridu nkunu Singapore bħalma kien jgħid Alfred Sant li aħna nkunu Svizzera fil-Mediterran. Għandna nimitaw il-Singapore. Singapore ma tistax timita għax is-Singapore mhijiex demokrazija bħalma aħna. Jiġifieri hemmhekk. Apparti jekk element ta' dixxilpina kbir. Hemm dixxilpina ma ovvjament hija dittatorjali aħna ma nistgħux bil-demokrazija tagħna għandna l-flus tagħna ma tistax tagħmilha, ma Lussemburgu hija demokrazija wkoll. X'qed jagħmlu Lussemburgu li aħna mhux qed nagħmlu? Għanna nippuntaw il-vizjoni, il-Partit Nazjonalista per eżempju, għandu joħloq dik il-vizjoni billi jipponta Lussemburgu ngħidu smaħna l-vizjoni tagħna li naqbżu li nkunu vera laqwa fl-Ewropa. Tiftakar Joseph Muscat kien jgħidu laqwa fl-Ewropa. Fl-Ewropa ma kanniex, forsi laqwa fl-Ewropa kif ħaxnu bwietom xi 4 min nies, jiġifieri dak iż-żmien. Imma xaħat bħal Lussemburgu għanna ħarsu leħ u għanna namlu mira għanna l-vizjoni ta' għanna li naħna nattiraw industri bizzejed li konna rezilienza, ma ta' najt rezilienza ġifiri jekk titlaq industrija, musta tfalli l-ekonomija, musta jkollok domino effect fuq l-ekonomija li morru l-bahar totalment. Xieġri per eżempju, għazzar impact tana rezista xieġri jekk titlaq il-gaming minn Malta, jekk l-istruttur bħalma tjajt. Jew il-financial service. Bħalma tjajt iġa l-Ministru tal-Finanzi li ħajolli l-om it-taxxi daw se jagħmlu. Jekk tolli l-om it-taxxi jaqbdu jitilqu daw. Immorru lek ġo. Le, dil-mentalità li aħnis nat nagħmlu xi pjeċi l-dinja tispiċċa. Le, tispiċċa tittoħloq pataflun industri, ħalli jekk titlaqlek waħda. Ma jaqax kollox. Mhux jaqa' kollox. Le, Għajt għandek oħra, għalek dik hija reżiljenza tal-ekonomija ma teżistix hawn Malta. Aħna għanna pillars ta' industri, bħal turizmu, bħal gaming, bħal servizzi finanzjarji, l-ħares totor xi waħda minnhom jiġifieri għax tal-binja kollha, jiġifieri domino effect li jkun hemm fuq il-bqija tal-ekonomija, jiġifieri qed nilagħbu man-nar. U jien naħseb partit bħal Partit Nazzjonalista għandu joħloq entużjażmu u viżjoni u jgħid isma' aħna noħolqu tim joħorġu bi proposti issa ħalli mbagħad jħajġek jom il-Partit Laburista ma aħna fl-aħħar mill-aħħar qegħdin hawnhekk għall-ġid tal-pajjiż biex għall-ġid tal-partit. Li joħloq entużjażmu jgħid isma' bħalma aħna konna l-partit li joħloqna dawk l-industriji kollha li qed inħadmu l-tfal tiegħek magħhom dawk l-industriji, jekk aħna ħanerġgħu nkunu fil-gvern, ħanamlu minn kollox biex nattiraw industriji oħra ħalli t-tfal tiegħek nollulhom il-pagi u ntuhom iktar għażla ta' xogħol għall-futur u mhux jitilqu barra mill-pajjiż. Mela, ftit ilu semmejt id-drog inti. Dal-aħħar jidher li Dr. Jason Azzopardi kiteb fuq il-Facebook tiegħu li il-gvern irreveda xi liġi li hemm ta' droga. U qal li ħajibda jista' jkollok 500 ekstazi xi 200 gramma minn għalija kokaina. Però dan qal mhux ħajibqa' jiġi meqjus bħala traffika ta' droga. Issa mbagħad kellek il-Ministru li qal isma' għal dija hemmhekk qal ġas biex fil-każ li mħallef ikollu l-għażlek irid jekk bniedem juri l-wil li irid jirriforma ruħu mid-droga, jista' l-imħallef ma jibgħutux il-ħabs. Issa min qed jgħid il-verità kollha jien ma nafx sal-lum. Però inta raħħa xi ħaġa fer, eżempju jiena ma nuħux droga. Sewwa, jiena ħajkolli sa 500 pilloli. Skont il-Ministru jien jitfan il-ħabs. Dan qed jiġri. U xi ħadd biex imantni l-vizzju tiegħu isir traffikat. Belkim, dan qed jiġri. Problema. Dan qed jiġri dak li kont qed ngħid jiena meta l-Gvern Laburista jrid iddaħħal il-liġi tal-kannabis. Il-liġi mhux il-liġi tal-kannabis, il-liġi fejn tillegalizza droga. Il-kannabis hija droga.
Mela sewwa, mela qegħdin fuq is-sigaretti qed nagħmlu minn kollox biex nerġa' nippruvaw immorru lura. Għax żbaljajna bis-sigaretti, nagħmlu liġijiet biex ma npejpux fir-restaurants. Ġannata totali, Mela fuq is-sigaretti qed nippruvaw naqtawhom kemm nifilħu, u mbagħad indaħlu droga. Mela jekk is-soċjetà żbaljat fuq is-sigaretti issa ndaħlu drogi li huma għar. Sewwa. U jien l-ewwel ħaġa ma naqbilx, ġifieri li għandha tiġi legalizzata droga bil-kannabis kollox. Ġifieri. U jien kont ngħid dak iż-żmien, di il-legalizzazzjoni tal-kannabis ħatiftaħ bib, konna ngħiduha ħatiftaħ bib għal drogi oħrajn. Din liġi li qed tiġi proposta x'qed tagħmel? Qed tiftaħ il-bib għal drogi oħrajn fejn ħanispiċċaw. Naħseb. L-ewwel pajjiż fejn ħajillegalizza droga kollha dak. Eventualment naħseb anka. U f'ammonti kbar. Naħseb anka l-eroina u l-flakka fil-futur ħadiġi. Tajtielek fil-klassi qabel tidħol. Ħanajlek hija di ħanajlek min jitkellem favur id-droga, il-familji biss. Il-familji ta' dawk li huma affettwati d-droga jafu xi ġifieri droga. U anka ma ħareġ mill-problema droga jara. Jiena kieku jien fl-oppożizzjoni, ma tantx noqgħod indur mal-lewża ngħid isma' jekk jien ħanerġa' mmur lura fil-gvern, il-liġi tal-kannabis titterġa' xejdulu, titterġa' tiġi riversata. Għax da fil-verità mhux vera din pejpuha fil-privatu għax jien ġieli ngħaddim qudiem x'imkien. Ir-reħa li jkun hemm taqsam kollhom kien nies diħlin ġol ħwienet ipejpu l-ħaxixa f'oldri. Malkemm jiena. Ma tista' tagħmilhom xejn fl-aħħar daw. Ħanajlek jiena totalment kontra droga. Jiena trabbejt f'soċjetà fejn konna nkunu edukati minn meta konna żgħar tersaqx lejn droga, tmisma' droga. Kienu jġalmuna ġol iskejja. Ma' droga. Biex. Forsi domt sa kemm irrealizzajt kemm importanti dik il-liġi. Thankfully, grazzi għall-edukazzjoni u l-upbringing li kelli qatt ma ħarist lejn droga, jien pereżempju ċert li laqqas inti, ġifieri, u nafu kemm aħna laki minn dak l-aspett. Li qatt ma bissejt ma' droga. X'ma li tmiss ma' droga, id-droga toħodlok ħajtek daqshekk u tista' tinsa l-karriera, tista' tinsa il-negozju, tista' tinsa l-edukazzjoni, tista' tinsa l-familja. U jaħasra, noqogħdu nlabu fuq dawn, noqogħdu nlabu l-logħba politika fuq id-droga. Ngħidu ndaħlu l-kannabis għax ħantuhom għax ħanaħżduhom lin-nazzjonalisti, għax ħafna minnhom kontra għatta konservattivi moħħhom magħluq kontra droga. Demix ixxu għax konservattivi. Iva, ma min qed ibati jaħasra. Min qed ibati t-tfal tagħna. Right? Issa jkollok xi tifel li mislek ma' droga, ifotti l-karriera tiegħu da jispiċċa jitlaqlek mill-iskola. All right. Mbagħad ma ħajbati down the line, mhux il-familja tiegħek ħadbati fl-aħħar mill-aħħar. Naħseb dan huwa libertinaġġ żejjed, dan tip ta' affarijiet huma perikolużi anke tgħidhom, anke li jkollok Ministru tal-Ġustizzja jiddiskutihom fil-pubbliku huma affarijiet jaħasra. Ninħara anke ngħidha li minħabba l-partiġaniżmu li kiel dal-Ostrina pajjiż, il-tribalizmu, li aħna qed infottu s-soċjetà bil-Malti. All right, biex npattu għal partit liħor, jew biex niġbdu l-tapit minn taħt saqajta. Jindaħlu liġi ta' droga. Għax il-partit liħor huwa kontra droga, allura jitlef il-voti jekk ibur kontrija din-liġi. Min qed jispiċċa jbati din-logħba maħmuġa li hija politika. Is-soċjetà tagħna. It-tfal ta' dawk l-istess nies li qed jippruvaw idaħlu dawn il-liġijiet għax fl-aħħar mill-aħħar tieħu ftit punti politiċi, forsi għal perjodu żgħar ta' żmien, terbaħ elezzjoni, u mbagħad tispiċċa minħabba biex terbaħ dik l-elezzjoni. Tkun fottej ġenerazzjoni sħiħa ta' tfal. U jaf daw ikollhom inkluż il-loliedhom. Għax daw Malta jgħixu forsi. Eżatt. Ġifieri kemm naraw sal-ponta ta' mneħirna ġo tal-pajjiż. Irridu nkunu iktar aħjar ġej, irridu nkunu iktar minn pajjiżi oħrajn, għax pajjiżi oħrajn mela daħlu l-kannabis biss. U aħna daħħalna l-kannabis anke kien hemm minn ma qabilx magħha dik il-liġi għax qed tiftaħ bib fuq id-droga. Le nibqgħu niftħu sa nkunu l-ewwel pajjiż li qed inbuħħu l-kokaina sa fil-vending machines. Wejja. Mela, ftit jiem ilu l-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-Gvern Malti qed jikkonsidra li jibda l-qoddim jissupplixxi lil pajjiżi bħal l-Eġittu u l-Libja bl-enerġija. Issa, di taħseb xi ħaġa fattibbli jew għax ġejja l-elezzjoni, għax dan iftakru li aħna das-sajf stess li għadda għamilna rekord tajjem mingħajr dawl. U dak qasanna lina
Għasanna biex nerxelu l-kieku jmur koħat. Rajdak l-artiklu f'qajt nitħajjena. Bis Bis-serjetà, aħna nistupplixxu l-Libja. Il-Libja għandhom dawk ir-riservi kollha ta' żejt. Naħseb aħjar nisibu ftehim mal-Libja biex iħalluna inħaffru dawk il-bjar li kull darba li nkunu ħanħaffruhom jiġi jitfgħu. Għala xi ħaġa. Jibatunna xi patrol boat tispara fuqna ġifieri. Naħseb aħjar nisibu soluzzjoni kif ħanħaffru minar ma naqalaw gwerra mal-Libjani. Ġifieri bis-serjetà ġifieri daw għandhom riservi kbar ta' żejt. Aħna ħanatu l-enerġija lill-Libja. Part il-ferta ma nistabilta aħna. Laqqas aħna ma nistabilta fl-enerġija tagħna, voldiri. Aħjar naħseb minflok natu l-enerġija naraw li konna aħna biżejjed għalina nnifisna. Ovvjament kienet naħseb xi ħaġa l-elezzjoni, nimmaġina. Di bħalma kull darba tiftakar minna perjodu kull darba ħansibu żejt qabel l-elezzjoni. Wara l-elezzjoni dejjem nispiċċa ma nsibuhx. U bat xahar qabel l-elezzjoni nixgħu nkunu ħansibuh. Sa ta' żmien riqna fiż-żejt. Issa ħamorru għar-rixafil. Iż-żewġ partiti tista' tgħid li għamlu rixafil. Fl-aħħar jiem l-ewwel beda il-Prim Ministru Abela mbagħad kompla wkoll Dr. Bernard Grech. Il-gvern ta' Abela jidher li l-ewwel wieħed li laqqata l-ewwel u l-unika wieħed fil-verità Aron Farrugia. Jien nemmen li Voldiri ma kellux kontroll assolutament x'inhu jiġri fit-toroq għax it-toroq ġew spiċċajni snedin parti mill-Ukrajna fejn il-gwerra, toroq jingħalqu jinfetħu jerġgħu jitkissru planning ta' xejn. Però kien hemm ukoll nies oħrajn li ħadu promotions. Fosthom Glenn Bedingfield qed jerġgħu jgħidu ħadd tidħol Rosie Kutajjar, Kuxkieri li reġa' poġġi ħissaf ta' il-Project Green. Daw jisom kollha nies ta' Joseph Muscat. Inti taħseb li Joseph Muscat ħajkollu comeback jew reġa' l-parti ta' influenza. Daħħaltni f'xi ħaġa li kont insejt ngħidha qabel. Jien ma nemmix ħanajdlek tista' tagħmel miljun rixafil jekk in-nies huma li huma, it-talent huwa dak li hu. In-nies l-istess ħajbqgħu sa billi tilab musical chairs bejniethom. Ekku. Il-problema tal-Partit Laburista mhix kwistjoni ta' ministri, billi tagħmel reshuffles, il-problema ħatibqa' l-istess. Hija kwistjoni ta' kemm jgħidu fuq in-nazzjonalisti li m'għandhomx viżjoni. Tista' tgħidli eżattament x'inhi l-viżjoni tal-Partit Laburista llum? Ħadd ma jaf laqqas. Nimxu bil-ġurnata. Le għax di tajba. Għax kull darba jgħidu, il-Partit Nazzjonalista m'għandux viżjoni. X'inhi l-viżjoni tal-Partit Laburista eżatt? Però naħseb in-nies jirraġunaw jekk jien ħanibdel irid xi ħadd li jew aħjar. Mhux bħal li hawn issa. Thank you. Dik kienet il-mantra tal-Partit Nazzjonalista fl-2013. Ġifieri waqajna hemmhekk. Lex? Sewwa ta' ġifieri l-Partit Nazzjonalista jiġi kritikat fuq il-viżjoni. Mhux il-viżjoni tal-Partit Laburista. Jien sissa għadni tipprova nara x'inhi l-viżjoni tal-Partit Laburista. B'dan rixafil. Xi gwadanja l-pajjiż eżatt? Irrispondini bħala kommentatur opinjonista neutrali. Le, xejn. Forsi, hopefully, it-toroq biss ma jibqax da diżastru totali. Għax ħafna minnu planning diżastru. Dik hija ħaġa oħra. Imma bħala. Ma naqbad fuq it-toroq, ftakara di ħalli nitkellmu fuq it-toroq. Imma il-problema, il-Partit Laburista m'għandux viżjoni għall-pajjiż. Kont qed ngħidlek, il-Partit Nazzjonalista għandu jsib dik il-viżjoni li kellu qabel l-2013 li jattira kemm pataflu l-industrija. U jrid ikun kapaċi entużjażma l-pajjiż. Jgħid isma' jiena kont il-partit illi ħloqt dawn l-industri li qed jimpjegaw it-tfal tiegħek illum pagi tajbin, jekk li terġa' tini l-fiduċja, jien ħanagħmel minn kollox biex inġib dawn l-industri u bħalma jiena d-deliver jgħid qabel l-2013 ġib dawn l-industri, jekk li ħaddaħħalni fil-gvern, jien ħanġiblek dawk l-industri. Ħalli t-tfal tiegħek intihom iktar għażliet, ħalli t-tfal tiegħek komplu jkabru l-paga tagħhom. Ma jkollhomx għalfejn jħarsu barra mill-pajjiż. Il-problema li bidar rixafil eżattament, jien għandi ma fhimx. Il-Partit Laburista x'ħoloq daqshekk? Xi gwadanja eżattament elettoralment? Le, elettoralment ma naħseb xejn, imma ma tarax li jisu n-nies li kellu Joseph Muscat. Daw n-nies il-ġodda f'daw il-pożizzjonijiet lilek x'fiduċja ħajtuk illi daw ħajbidlu l-affarijiet. Xej, prattikament. Miktar naħseb isa kienet kwistjoni, isa xi deċiżjoni Machiavella għana ta' jien irid impattija lil dak ħammexxi hawnhekk u dak ħandaħlu hawn, isa logħba interna politika tal-Partit Laburista. Issa, tgħid li l-Partit Nazzjonalista ma marx jiġri jagħmel rixafil ukoll?
Jiena minn dak l-aspett nista' dak li qed ngħidlek isma' x'laħaq il-Partit Laburista billi jagħmel reshuffle. L-istess domanda nista' ngħidha għall-Partit Nazzjonalista. Jien nixtieq biss li l-Partit Nazzjonalista b'din ir-reshuffle. Pereżempju ħaġa waħda kienet toġobni li oġbitni li Bernard Grek appunta l-Ivan Bartolo biex jieħu ħsieb isib li ovvjament nimmaġina li dan eventwalment li jkun l-programm elettorali tal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-programm elettorali ta' Ivan Bartolo ngħidu l-businessman. Ivan Bartolo mhux tal-Mosta, Ivan J. Bartolo, Ivan J. Bartolo ta' San Ġiljan. U fimni naħseb huwa persuna idonea, jekk m'għandux forsi il-knowledge kollha u jaf nies li jista' jġibhom flimkien nispera li ssir di biċċa xogħol. Dik kienet waħda mill-affarijiet li joġbuni jiena li Bernard qabbat lil-Ivan Bartolo biex isib biex ikun jagħmel analiżi ta' industriji ġodda li l-Gvern Nazzjonalista jkun jista' jattira. Probabbilment bl-intenzjoni li dawn eventwalment jispiċċaw fil-programm elettorali. U jiena nemmen li huwa f'dak is-settur li l-Partit Nazzjonalista jrid, għax inti jista' jkollok viżjoni għall-agrikoltura, jista' jkollok viżjoni għas-saħħa u hemm x'terranġa fis-saħħa. Fl-aħħar programm konna semmejna fl-emerġenza, ġifieri. Le, fil-faqa emerġenza. Ġifieri jiena l-ikbar problema nibqa' ngħid il-problema tas-saħħa hija l-emerġenza. All right? Ġifieri l-emerġenza hija problema li tibqa' hemm u hija problema kronika. U hemm problema kbira ta' management f'dak il-xismu, f'dak l-isperma, insomma, anyway, ħanżomm il-frame of thought tiegħi. Jiena nemmen illi jekk Ivan Bartolo jibni tim tajjeb ta' nies u jkun jista' jartikola viżjoni ta' industriji ġodda, naħseb dik tkun viżjoni li kapaċi tqarreb iktar il-Partit Nazzjonalista lejn gvern. Ikunx biżżejjed biex jerbaħ l-elezzjoni dik ma nafx. Imma l-inqas jibda jagħti viżjoni u naħseb aħna ngħidu dejjem dak kollu li miss il-but huwa l-iktar importanti għan-nies. Għan-nies iva, ma viżjoni hija industrija ħadd toqgħodlok il-but għax hekk inti l-itfal tiegħek ħaddihom ċans li jaqalgħu paga aħjar milli jaqalgħu illum. Naħseb hija xi ħaġa li naħseb lilek u lilek ukoll personali, ġifieri mhux bil-forsi tfal tiegħek li tkompli tkabbar l-ekonomija imma billi toħloq valur miżjud billi toħloq industriji ġodda. U naħseb li l-Partit Nazzjonalista hemmhekk li għandu jifoka. Ġifieri li Ivan Bartolo għandu biċċa xogħol kbira li jġib nies minn industriji varji, jaraw x'inhuma l-industriji emerġenti u jartikola viżjoni kif ħanippreparaw dan il-pajjiż biex nattiraw l-industriji l-ġodda bħalma kien viżjonarju l-Partit Nazzjonalista jattira l-industriji li semmejt bħall-industrija tal-gaming. Tal-farmaceutika, tas-servizzi finanzjarji, tal-avjazzjoni. U l-IT wkoll tat-teknoloġija u hemm ħafna ġifieri. Bħalma kien kapaċi jattira dawk l-industriji li llum qed ngħixu literalment fuqhom, ġifieri l-ekonomija tikber bbażi ta' dawk l-industriji. Jekk ikun kapaċi joħloq dak l-entużjażmu madwar din il-viżjoni, nemmen li jkun kapaċi iqarreb in-nies lejn il-partit. Ħanaqbiżlek daqsxejn fuq tas-saħħa x'konna semmejni. Konna semmejni l-aħħar. Ovvjament nafu l-ixju tal-isptarijiet ġara taħseb għax inti ovvjament semmejt l-emerġenza u fatt l-emerġenza komplet tigrava. Però taħseb li issa bdew in-nies kollha li hawn jgħixu dal-pajjiż hawn bżonn ta' sptarijiet. Ħan semmi reshuffle ukoll għax ħafna kritika u Adrian Delija għax huwa avukat. Ħaġa nsaqsik domanda, Konrad Mizzi eżattament x'tabib kien? Kien tabib. Ma kienx Ministru tas-Saħħa. Konrad Mizzi mhux Ministru tas-Saħħa kien. Ekku. U tgħix kemm ħadu pjaċir bjek. Ma naħsibx li kien xi professur tal-mediċina. Ma żomm anyway, dik kafit. Jiena il-problema tal-isptar hija parti fuq is-sajt u għall-management. Jiena għandek bżonn management mhux. Jiena naħseb, taf x'kienet l-istorja tiegħi ta' Adrian Delija, ma naħseb Adrian Delija kemm ikkritikaw lil Bernard Grek għax għamel l-Adrian Delija fuq is-saħħa u qalu x'maħabba Stewart biss, ma dan ma ħajati xejn lill-industrija tas-saħħa. Il-problema di ma jistgħux jifhmu għan-nies. Il-problema tas-saħħa ma tistax tiġi ttekiljata minn tabib jew professjonist tal-mediċina. Jekk inti professjonist tal-mediċina, inti kapaċi tfejjaq il-pazjent. M'intix kapaċi tmexxi sptar.
jew tmexxi industrija sħiħa, jew tmexxi settur sħiħ tas-saħħa. Ta' bħal kok. Il-problema li hemm u inti ħad tifhimni għax aħna l-background tagħna huwa fil-management, il-problema li hemm fis-saħħa hija problema kronika ta' management. Management. Kulħadd jgħidlek li inti waqs li tidħol Mater Dei, is-servizz li tieħu huwa eċċellenti. Il-problema sakemm tidħol. Mhux hekk. Jien ma nafx ma' ħadd maltqajt ma' ħadd f'Malta sissa li mar l-emerġenza u kellu xi esperjenza sabiħa mill-emerġenza. Dejjem mill-inqas idumu jew 5 sigħat hemm sajd li inti. Tmurx emerġenza, inti bniedem bħali. Inti bniedem bħali jekk inti professjonist jew inti taħdem. Kemm il-ġurnat, kemm il-sija tista' tagħmel toqgħod tistenna inti fl-emerġenza l-iktar tkun għanneċ xejdulu għaw it-totor bil-bluġieħ. Jiġifieri. Is-sistema sempliċement ma taħdimx. U hemm bżonn xi ħadd u jien nagħmel appell lill-Partit Nazzjonalista u nagħmel appell lill-Gvern ukoll illi jaraw kif ħajttakiljaw din il-Madoffi emerġenza. Għax nitkellmu fuq il-settur tas-saħħa ixtu xi ħaġa fl-arja. Il-kwalità tas-servizz tas-saħħa huwa tajjeb. Għalfejn? Għalfejn? Għax kellna numru ta' ministri li kienu tobba jew speċjalisti. Allura ffukaw fuq il-kwalità tal-servizz mediku li tingħata li inti wans li tidħol. Il-problema li qatt ħadd ma ttakilja mill-aspett ta' management l-emerġenza kif tista' tidħol inti u tinqeda b'mod iktar spedit, pereżempju. Xi ħadd qatt tittakilja dik qatt ma ttakkiljata. Il-problema tal-kapaċità tal-isptar, il-famużi stretchers fil-kuraturi. In this day and age, u għajja bis-serjetà għat irridu konna l-stretchers fil-kuraturi u jkun hemm stretchers fil-kuraturi. U żgura. Jekk ġieli tħalt Mater Dei inti. Daw mirakli fil-verità jagħmlu jirnexxielhom fl-ispazju. Jekk ġieli tħalt Mater Dei inti taf xi ġifieri. Le mhux hekk. Ġifieri dejjem bl-stretchers fit-triq tara msika anzjani jokorbu hemmhekk, ġifieri. Hija problema kbira ta' management. Issa, jiena nemmen ħafna li Adrian Delija jista' jkollu impatt tajjeb fuq is-settur tas-saħħa ngħidlek għalfejn. Tgħidli Adrian Delija x'għandu x'jaqsam avukat u x'inhu? Semmaj jifhem fl-aspett legali. Is-settur tas-saħħa mhuwiex biss is-settur mediku, għandek l-aspett ta' management u għandek l-aspett legali wkoll rajnija wkoll fil-kwistjoni ta' Stewart. Jien nemmen u hekk nemmen li għandu jkun Ministru tas-Saħħa potenzjali jew Shadow Minister tas-Saħħa jkun bniedem li għandu kuntatti u jaf in-nies, jaf l-esperti fis-settur. Li jkun kapaċi jdawarhom madwar mejda, ġifieri inti jkollok meta inti jkollok round table fuq l-aspett tas-saħħa ikollok nies li huma esperti mediċi dik tridhom dejjem għax is-settur huwa mediku. Irid ikollok esperti ta' management, irid ikollok esperti legali wkoll. Huwa persuna jkun kapaċi għaddaw 3 setturi kollha flimkien, daw 3 aspetti flimkien fis-settur tas-saħħa li jista' jsolvi l-problemi endemiċi li għandna fis-saħħa. U ovvjament the proof of the pudding is in the eating. Jiġifieri jiena qabel ma nikkritika l-Adrian Delija u biex ngħidlu avukat allura inti ma tifhimx fis-saħħa, ejja ntuħ ċans. Naraw x'kapaċi jagħmel u forsi jkun il-persuna hekk mhux hu joħroġ b'idejat li nistgħu nsolvu dawn ħafna problemi illi għandna fis-settur tas-saħħa. Il-settur tas-saħħa ismani, meta titkellem fuq Mater Dei, all right, jgħidulek once li dħalt fl-isptar, taf inti, jutuk servizz. Le, jagħmlulek it-testijiet kollha li għall-aħħar tagħmilhom fil-privat. Imma sakemm tidħol hemm fl-emerġenza hemm nies li jmorrulek l-emerġenza jkunu qed jokorbu. Taf kemm naf nies jien ħbib tiegħi, familjari, ħbib tiegħi li jmorrulek l-emerġenza, jagħmlulek sena sija hemmhekk jistennew. Wara sija jaqbdu jitilqu minn hemmhekk u jmorru fl-istar privat biex jindew hekk sew meta jiena tħallas it-taxxi. Jiġifieri meta inti għandek taqla l-paga. Tħallas it-taxxa biex ikollok servizz tajjeb tas-saħħa. Tmur l-emerġenza ma tinqedix ixoħollok hemmhekk tistenna. Isek numru, litteralment, anke tkun qed togrob bluġieħ, ikollok titlaq minn hemmhekk, tmur tinqeda fl-istar privat u jiġifieri inti mill-bqija tal-paga tiegħek. Jiġifieri wara li jkun ħadlek it-taxxa. Dak li jibqalek inti titħallas għal servizzi tiġa ħallas tarih it-taxxi tiegħek biex tinqeda. L-emerġenza hija problema ma' numru kbir ta' problemi li għandu dal-pajjiż, imma fis-settur tas-saħħa partikolari, x'issa nkun qed nistgħu nitkellmu naqru fuq toroq,
il-planning disastrus li hija fuq it-toroq. Imma di tottu koll toroq. L-emerġenza tiġi it-takiljata. Inside out, jien l-aħħar program kontatlek, Mr. Isbal ma fxekux il-program tiegħek, jew ta' xi ħadd ieħor. Kieku badna dawk l-400 miljun li armejna fi Stewart. All right, u ma nafux fejn marru. U tfajnihom fuq l-emerġenza kien ikonna servizz tas-saħħa spettakolari għal Malta. Issa ukoll nixtieq nitkellem daqsxejn fuq il-barranin fis-sens aħna hekk ħanattiraw niches ġodda ta' industri ġodda ġewwa pajjiżna ovvjament iridu element ta' nies barranin. Inti għandek problema li ġodda l-pajjiż żgħir nibqgħu nġibu nies iktar jew temmen fil-kwalità. Ara, ħasab il-kwalità hija xi ħaġa. Insomma, kwalità u kwantità trida wkoll. Ħanajlek ara. L-ekonomija biex tibqa' tikber irridu nġibu l-barranin bil-fors. Għalfejn? Għax taf li l-Maltin qed jagħmlu nqas tfal, il-manodopera ġifieri l-ħaddiem Malti qed jonqos u jekk irridu l-ekonomija naħseb jiena u inti tnejn naqblu li l-ekonomija nixtiequ tkompli tikber. Għax hekk tkompli tikber. Kulħadd jista' jgawdi sewwa. Però l-ekonomija ma tistax tikber jekk inti ħatibqa' bil-Maltin biss. Impossibbli. All right? Ġifieri jkun hawn ħafna nies li jitkellmu u jgħidu li ma jridux il-barranin għal Parti għandna numru ta' Maltin li ħoġġu l-letterati ħafna Maltin jridu li ma jridux il-barranin għalfejn ħalli xogħlijiet li huma li nafuhom bħala livell baxx. Mhux baxx ta' huma essenzjali wkoll. Low skill, jiġifieri jien naf jekk inti tqabbad persuna tnaddaf jew nies f'fabbrika jew hekk. ħafna numru kbir ta' Maltin ma jridux il-barranin għalfejn ħalli ma jkompetux għal-paga ma daw il-barranin u jkunu jistgħu jitolbu paga ogħla. Imma fir-realtà il-Maltin għandhom jirrealizzaw li llum il-ġurnata fejn qabel aħna konna kif naqbad tajt. Meta kien hawn l-Ingliżi konna qisna l-iskjavi tagħhom mhux l-iskjavi il-manodoper il-ħaddiema tagħhom. Illum aħna s-sidien ġo pajjiżna. U ta' sidien aħna rridu għandhom bżonn li napskiljaw. Meta tajt tapskilja il-Maltin minflok joqogħdu jgergru fuq il-barranin għandhom jaraw li jekk ma jistudjax huma l-inqas it-tfal tagħhom jistudjaw iktar milli kienu jistudjaw qabel. Għalfejn? Għax illum bl-ekonomija kif inhi, jekk inti ħatamela low skill job, insa li ħataqla l-flus tajba sakemm inti jekk inti ma tix iġib degree fl-università xejdulu, tista' tmur jien naf kollok snajja pereżempju. Illum naħseb ma tarax plumber jew electrician li mutlek bil-ġuħ illum pereżempju. Għax anzi għalaw iktar minn nies tal-uffiċi. Ġifieri jekk xejdulu jekk ma tarax bajjat jew kaħħal li mutlek bil-ġuħ illum, ġifieri hemm ħafna xogħol x'jista' jsir, imma ovvjament ikollu skill da juża. Ma jekk inti ma tkunx jekk inti tkun unskilled, ma tistax toqgħod gerger xi ġejjin il-barranin. Ġifieri il-Maltin iridu jirrealizzaw illi jew jabskiljaw jew kollhom snajja, ġifieri dak huwa l-futur tal-Maltin. Issa tgħid li barranin, iva rridu l-barranin ta' kwalità, però trid il-kwantità sfortunatament ukoll ta' barranin. Jiena ftit xhur ilu mort tħallġo fabbrika. Mort nara fabbrika. U da l-enġinier kienet idawwarni ġod il-fabbrika u qed nara l-flor. Il-flor, il-leading hands kollha Maltin. Ġifieri flor ta' xi 400 ruħ, 20 ruħ leading hands Maltin, il-bqija kollha Indjani, Pakistani u Nepaliżi. Jaħdmu ġo fabbrika. Is-sajd li inti, issa daw huma unskilled literalment jaħdmu fuq magna. Għajd li inti jekk daw taqbad il-fabrika talaqlu l-vita li ħaddaħħal l-ħaddiema daw literalment joperaw fuq il-manodopera li hija rħisa. Impossibbli li jmorru l-Maltin jippretendu biex tgħid li jħallsu iktar. Ma tibqax kompetittiv fil-kumpanija. Inti għandek negozju mhux inbilli tgħid ħaddiem ħallsu iktar, irid inkun niflaħ nħallsu iktar. Jitilqu daw il-kumpaniji. Il-kumpaniji jitilqu ma imma rax Impatt taħallu għax daw, mux imbilli ħadmu l-Indjani, ġifiri daw taħadmu l-Indjani, taħalsu t-taxxa fuq l-income tax taħħom, taħalsu l-bolla, li probabli t-spiċċant il-Maltin dik il-bolla. Alright, taħalsu l-income tax.
Jekk qed jieħdu servizzi qed iħallsu jekk tixtru servizzi bil-pajjiż qed iħallsu l-VAT. Jiġifieri għal x'impatt hemm fuq l-ekonomija fuq id-dħul tal-pajjiż. Mhux kemm tgħid sempliċement tagħlaq il-VAT inti fuq il-barrija. Għandu jkun hemm iktar kontrolli, naqbel 100%. Imma fejn inti għandek sitwazzjoni fejn l-ekonomija tikber, il-ħaddiem Malti qed jonqos, bil-fors li inti tiġġib ħaddiema minn barra. Issa, tgħid li ġġib ħaddiema ta' kwalità, x'jiġifieri ma' ħaddiema ta' kwalità? Dik tittefiq għax faċli tajt, nagħlaq il-bib għal barranin, tista' ma sabiħ. Le, fudnej in-nies, fudnej il-Maltin. Imma fir-realtà, ġifieri inti lest illi jinnaf għandek servizzi, l-lum għandek ħafna servizzi, il-Bolt u l-Wolt. Per eżempju il-Bolt u l-Wolt u daw servizzi tal-ikel, tal-deliveries tal-ikel. Jekk inti tagħlaq il-bib fuq il-manodopera barranija, ma u lebda Malti, musta ġib xikel u tħallas il-1 euro delivery u 2 euros delivery. Iktar ta' ġifiri, taħsibx li l-Maltin ħajamulak bil-1 euro kull delivery. Ġifiri, dak il-servizzi jisparixxu. Ġifiri, inti lest, jekk inti drajt, tuża daw servizzi, tala il-bib għal-barranin u taqta daw servizzi. Lest li inti taxis titterġaw morru kif konna qabel, tħallas 30 lira Maltin biex tuħu taxi minn jinnaf minn Paċeville għal-Belt, per eżempju. Jew kuntent tista' tħallas 7 euros, jew 6 euros tat-taxis għax hemm id-drivers barranin qed isuqhom. Amma taħseb li fallejna bil-kbir. Ġifieri noqogħdu attenti. X'irridu? Għax jekk nagħlqu il-vit fuq il-barranin, l-ekonomija ħatmur lura. Ġifieri inti tkun lest illi tajt isma' l-ekonomija ħatmur lura, taf xi tfisser tmur lura l-ekonomija. Tmur lura l-flus minn eżatti, għax jekk inti ħatuża taxi tittonfoq iktar għalija. Jekk ħatmur għad-deliveries tal-ikel, valur tal-ikel ħajol. Dan il-punt, taħseb ukoll li ma kenniex planning fis-sens. Ora jġew il-barranin kif l-ekonomija, imma ovvjament da ma sarx id-dranax li kellu jsir biex qabel bdejna. Le, planning hija issue kbira. L-ewwel ħaġa hemm bżonn pjan urbanistiku għal tul ta' żmien. Ġifieri jekk m'hemm xejn li nistgħu nieħdu minn Singapore għandhom pjan urban. Għandhom pjan urban mela li għal xi 50 sena daw ġifieri. Ġifieri daw jgħidlek isma'. Għandek mela inti tista' tella torriġġu tal-postijiet biss, għandek daw il-green areas ma tistax tmisshom dawk jekk minister żballek u naħseb aħna rridu nagħmluha wkoll low diżet irridu daħluha fil-Kostituzzjoni ħalli żgur ħadd ma jmissa. Ġifieri daw għandhom pjan. Ġifieri inti taf li jekk inti għandek post hemmhekk ma tistax ittella ġo dik l-erja. Fimt? Issa tajli ħat toħloq ċertu unfairness, mela dak tella jien le ma nistax, tista' tagħmel pjan, tajt isma' tagħmel pjan, tajt dal-pjan 20 sena oħra, tibdih ma tibda, biex ħadd xi darba jrid jibdih da, mhux kollox ħoċ-poċ, mela minnu l-iktar b'saħħtu jħawwel, jekk inkapaċi ntella 6 solari u jtini, ħantella 6 solari, da għax miskin għandna jitella 4 solari jew 2 solari. M'hemm l-ebda pjan ta' xejn, m'hemm l-ebda pjan holistiku, iva għandek il-planning. Hemm guidelines tal-planning, imma l-planning taħdem silos, ġifieri inti mela Malcolm japplika l-permess, naraw il-permess ta' Malcolm, imma kif ħajimpatta fuq il-bqija tal-pajjiż, mhux fuq dik l-erja biss. Fimt? Ma narawx. U jrid ikun hemm pjan li kulħadd ikun jafu x'inhu dal-pjan. U tajt isma' aħna ħnibdew nippreparaw biex 20 sena oħra dal-pjan iseħħ u jkun kredu għal kulħadd, ġifieri. Low diżett li ħajkun hemm 20 sena oħra ħajġu protetti totalment. U mhux nibdu li ħaniddiżanjaw ċertu areas fejn tellgħu l-skyscrapers, jiena naqbel li tellgħu l-skyscrapers għax hekk ma jkollok skyscrapers tuża aktar green areas. X'imkien l-ekonomija jekk tikber titpoġġiha x'imkien. Imma jrid tkun hemm pjan holistiku għall pajjiż. Qatt ma poġġejna biex nagħmlu pjan holistiku għal pajjiż u ngħidu sma' f'dit żona ħajkun hawn areas pereżempju nistgħu naċċettaw areas sportivi. F'dit żona ħajkun hawn l-skyscrapers. F'dit żona ħajkun hawn ġonna biss, pereżempju. F'dit żona u nistgħu m'għandniex kontinent tagħna pajjiż daqs naqra. Ġifieri nistgħu nagħmlu pjan, ma nistgħux ifhimni, ma biex li tagħmel pjan u ddaħħlu mill-ewwel għax imbagħad toħloq ċertu ħafna unfairness. Ġifieri inti let's say Mario itella skyscraper, u inti tixtri post ħdejh biex tella wieħed bħalek u mbagħad jiġi jgħidlek isma' għandna kemm għamilna pjan, tażat ma li xtrajtu kont għallak inti, għamilna pjan u tiegħek il-skyscraper ma stax ittella ħdej ta' Mario pereżempju.
Ma tistax tagħmel hekk. Ġifieri inti dak il-kun taf żaħ minn qabel ħalli jekk inti ħad tagħmel investiment, taf Taf- eventwalment taf 20 għax sena ora, 30 sena ora xi xdiel. Imma dal-pjan irid isir xi darba. Ġifier dal-pjan urbanist da tgħidli kulħadd itella fejn irid. Le ta' ħanajlek għax inti tella fejn trid in the short term tgħinha l-ekonomija, imma in the long term jekk Problemi enormi. jekk inti ħad toħloq il-kruha mhux se toħloq il-livability, konna qed nitkellmu xew ħafna żgħażagħ jridu jitilqu il-pajjiż. Waħda minnhom mhux biss il-flus tal-li taqla, mur barra. Jiena jiġu minn barra hawnhekk jaraw meta jiġu għaw Malta ħlif konkrit ma jarawx. Le, kollox qed blastik. Kolli familja ġejja mill-Awstralja, ġejja mill-Ewropa, fil-li jgħixu fil-ħdura daw għandhom suburban areas, għandhom m'għandniex suburban areas. Kulħadd bil-bungalows li probabbilment jixtru b'nofs il-prezz li nixtru aħna fletta. U Malta ma tiġu hawnhekk jaħsbek inti qed tgħixu islam mhux lif. Le, għandna ċertu postijiet. Konkrit, kollha m'hawnx pjan, dik il-problema, m'hawnx pjan holistiku għal pajjiż kollu u dal-pjan holistiku għal pajjiż kollu irid jidħol l-ewwel ħaġa irid tkun ovvjament maqbul bejn l-stakeholders kollha. Malkim, jien mhux qed ngħid li jkun hemm xi ħadd jiddetta pjan holistiku. Le, mhux għandha ssir diskussjoni ma basla niddeċiedu. Ġifieri jkun hemm l-iżviluppaturi, jkun hemm l-ambjentalisti. Niftehmu fuq dal-pjan, mhux se tkun faċli, tiftehom fuq dan il-pjan, tajt isma' sa 20 sena oħra da sa jseħħ, imma jkun imdaħħal fil-Kostituzzjoni x'qed ngħid meta tgħid iddaħħal fil-Kostituzzjoni mhux ikun hemm partit wieħed joqgħod ibiddel kull darba kull ħames jekk kull 5 snin ħad toqgħod biddel, irid tkun hemm ftehim bejn żewġ partiti, ġifieri biex jinbidel dan il-pjan, irridu jiftehmu żewġ partiti bejniethom. U jkollok pjan li ħajdaħħalna għall-futur. Din tidħol ukoll għall-pjan, l-ippjanar in ġenerali, l-ippjanar mhux planning permits ta' mhux mhux permessi il-viżjoni. Il-plan it-toroq. Naħseb kulħadd qed jara mela nagħlqu triqgħu tajjeb li jsiru t-toroq. Mhux ovvjament. Tajjeb li naġġornaw is-servizzi tad-dawl u tal-ilma li nagħmlu t-toroq tajjeb ħafna. Mbagħad jgħidulek ma nagħmilx it-toroq minnu negattiv ma nagħmilx it-toroq. Għamilhom sens. Hawn entità hawn Malta. Jien ngħidilha pereżempju Urban Planning Directorate jew xi ħaġa, tista' tkun taħt il-Planning Authority, tagħmel xi għalfejn tkun indipendenti. Anke daw permessi tal-Kunsill, niġi hemm permess biex nieħu żewġ parki biex nagħlaq triq. Ma tix qed isir impact naqbad untielek, tmur konsillient kemm il-darba. Le mela, kemm taf żviluppaturi li ħanal triq ta' għada għax irid intella. Jiġi l-kunsill jaqbadu jtielek mingħajr ma jara l-impatt ta' xejn, jgħidlek iju għadda l-permess. Kif konna merba toroq. Impact assessment ħadd ma jagħmel ħadd xejn jiġri talaq dik it-triq. Mela jien niġi għax irid intella dak il-kontrattur jiġi jitfalek il-krejn fin-nofs jgħidlek għandu l-permess tal-kunsill ta' hija l-kunsill mhux taqbad tapplikajtu julek Mem ħadd li qed jarejt, ma jien ma nistax naqdi triq għax jien naqta dil-erja kollha tal-raħal, ħadd ma jista' jidħol fiha għax diġà jagħmel l-infrastructure Malta tiġà tagħmel xogħlijiet hemmhekk, il-water services tagħmel xogħol hemmhekk, l-ena Malta tagħmel xogħol hemmhekk u jien laqas biss nista' nersaq lejn id-dar jew taqbad pereżempju tagħlaq toroq arterjali. Jiena il-bieraħ bat triq jien San Pawl il-Baħar, rrid immur l-imġar. Rrid imur l-imġar. It-triq tal-ġnejna magħluqa, taf fejn kelli mmur imbagħad kważi il-marik kelli mmur kważi il-mellieħa. Le ma kemm problem enormi Meta xi pjanaru. Oħin kollu jibdlu, qas tkun taf fejn Batt il-bypass ta' San Pawl il-Baħar bira li ħammur l-imġar jiena. All right. Ħandur lejn ġnejna mbagħad it-triq magħluqa. L-min fejn ħammur l-imġar men. Kellim naqbad immur lejn il-mellieħa kważi biss tix-xemxija. Dak parti minn project ġejna. Ġejt fidej roundabout ta' Salmuna spiċċajt biex immur l-imġar imur il-mellieħa qabel. U kelli ninżel mill-manikata minn hemmhekk. Le ara kemm qed noħolqu traffiku xejn. Bil-inkwiet li jalqulek il-manikata wkoll ngħidlek kif tidħol l-imġar pereżempju. Ma di waħda eżempju minn pataflun ta' l-impact assessments ta' dal-eluq tat-toroq min qed jagħmel. Niġi pereżempju ħanuħu żewġ parkings din permess ħanuħu żewġ parkings ħanitfal dak il-krejn. Alright. Jitlaq dak il-krejn, dak il-parking mbagħad jiġi double line f'daqqa waħda daqshekk. Xejn pjanar ta' xejn. L-impatt ta' dak in-nuqqas ta' parking fuq ir-raħal min qed jagħmlu. Mela karozziet jiżdiedu, il-parking se jonqsu, kulħadd jieħu l-parkings għax issa jien għamilt il-hotel hija ma rridx karozzi qudiem il-hotel tiegħi biex ikolli il-parking tiegħi u ikolli reserve parking għalija. Qed tifhem xi ngħidlek, da Da jrid tkun hemm direttorat Urban Planning Directorate biex il-permessi jibdew joħorġu minn din l-entità.
mhux il-Kunsill, bir-rispett kollu. Inti tittara kif jekk inti ħatalaq triq, ħatalaq main road, ħatalaq side streets, inti anke talaq main road, imbagħad is-side streets ħajsiru main roads. X'inhu l-impatt? Li m'hemm xogħol ġost. Tittara li inti xorta jibqalek kullum kien aċċessibbli, mhux talaq 4 main roads u mbagħad f'daqqa ibelħuk ta' tmur il-Mosta. Il-Mosta jisu għad bomba. Ibelħuk. Tmur il-gżira Kappara, għaddejt bil-Mosta u mort il-Kappara. Mela mill-Mosta sal-gżira tasa, meta tiġi biex tmur lura mill-istess toroq għal-Kappara għal-Talbala l-Maluqa. Mbagħad tgħaddi minn ġol Garguru biex tmur il-Mosta, triq il-fortizza tal-Mosta Maluqa wkoll. Kif ħatgħaddi? Mela minna ħatgħaddi. Lura ma tgħaddix, tittoqgħod iddur in-naħa l-oħra, tispiċċa ddur min-naħa. Appart il-pollution. Min-naħa tal-pollution. Le, tmur fil-pjazza Maluqa, tmur fil-pjazza tal-Mosta Maluqa wkoll. Mhux hekk. Kif ħatidħol? Mela. Irid tkun hemm. Dawk huma, pereżempju, semmejtlek tal-emerġenza. Hemm xi ħadd li qed jgħid isma' jien l-emerġenza rid nattakkar, rid insolviha darba l dejjem dil-pjaga tal-emerġenza. Il-nuqqas ta' pjanar, parking li qed jittieħed u ma jerġax jiġi mogħti lura pereżempju, toroq li qed jingħalqu bla doċċ, bla pjanta xejn, permessi li qed jingħataw bla doċċ. Hemm moħħ ċentrali li qed jagħti il-permess jgħidlek isma' jien il-permess ħantihulek. Però mhux dik it-tal-ġurnata hu paċenzja, sinjur. Għax għandi dak it-triq magħluqa, dik it-triq magħluqa ħanbellaħhom jekk jiena naqbad nħallik iddaħħal il-krejn hemmhekk f'dik it-tal-ġurnata. U paċenzja, il-permess ħantihulek ġimgħa oħra nagħti ċans nimqar triq minnhom tingħalaq aw tinfetaħ pereżempju. Hemm bżonn dan id-direttorat, hemm bżonn li jsir dan il-planning. Affarijiet ta' sens komuni. Affarijiet ta' sens komuni li qatt ma jsiru però Melkin. Le, jsiru. Qatt ma tajjeb li tagħmel xogħlijiet fit-toroq, tajjeb ħafna, imma tittamilhom mod pjanat. Ġifieri semmejtek il-parking li jittieħed ma jingħatax lura, karozzi jiżdiedu. Min qed jagħmel dak l-impact assessment. Jekk inti ħadd tieħu parking, tittara li tagħti parking x'imkien ieħor. Jekk ħadd jieħdu, tagħti parking lura l-komunità. X'jiġifieri taqbad tieħu l-parking minn hemmhekk. Il-toroq magħluqin, l-emerġenza dawn huma affarijiet li għandhom jiġu identifikati u taf kemm il-pajjiż imur l-qoddim. Jekk insolvuhom, issa dawn mhux affarijiet kbar ta' nitkellmu, da mhux Le, mhux affarijiet ta' kuljum. Inġibu industrija ġdida, rridu nittrejnjaw in-nies għal dik l-industrija, mhux xi ħaġa kbira daqshekk. Hija xi ħadd irid jaqbad il-barri u jibda jagħmilhom. U li jkun hemm kulħadd on board fuqha. Mela, waħda mill-aħħar domandi li għandna is-sistema edukattiva f'Malta wkoll li jidher li hemm fallimenti fiha fis-sens li joħorġu numru ta' tfal mis-sistema edukattiva la jafu skola u laqqas għandhom skill ta' xejn. Inti, li ovvjament illum qiegħed fl-industrija tax-xogħol. Issib daw il-problemi li tipo meta tiġu jinna biex timpjegaw in-nies intervju hekk ma ssibx dik il-verità. Nies li tkun tixtieq li forsi ħajamlu hekk ċertu xogħol. Ħanajdlek. Ma rridx nitfal kulħadd l-istess keffa. Ovvjament, le, għal ħażed mhux kulħadd. Fimni naf professjonisti li qed joħorġu llum il-ġurnata li huma tajbin u ngħidlek tajbin iktar milli kien hemm ta' qabelhom ukoll. Ġifieri, ovvjament, jien naf hekk titkellem fuq professjonist fil-mediċina pereżempju, hemmhekk ma tantx tista' tiżbalja. Ġifieri ħafna minnhom ħanajdlek jiena wieħed li ngħidlek isma' professjonist pereżempju fil-mediċina aw professjonist jekk ma tibqax aġġornat inti ma dak li jkun li inti gradwajt 50 sena ilu ma jfissirx li inti tajjeb. Le, ekku. Xi ħadd li għadu kemm igradwa jaf ix-xjenza kif inhillhom jiġifieri. Ġifieri ma nistax nitfa' kulħadd fl-istess keffa. Iva, sfortunatament, però tkun hawn ħafna sempliċement biex jgħidu ħadna ċertifikat ma fir-realtà. Di isa dil-filosofija li nġibu ċertifikat jew nġib diploma biex ngħid diploma. U ma taf xejn. Imbagħad fir-realtà isu dil-mentalità l-persuna rridu ngħadduh jiġifieri. Jiena kritiku ħafna pereżempju tal-Emcast. Jiġifieri fl-industrija. Tinduna pereżempju persuna li tkun gradwata ġol-Emcast ma' persuna li hija gradwata fl-Università ta' Malta. Hemm qabża kbira totalment u fil-kwalità ta' jiġifieri taqbad l-istess degree. Jien naf pereżempju jien qiegħed fl-ambjent tat-teknoloġija. Tara xi ħadd li għandu degree mill-Emcast ma xi ħadd li għandu degree pereżempju mill-Università ta' Malta. Hemm qabża kbira fil-kwalità anke analitika tiegħu. Xi ħaġa xi problema hemm. Ma rridx irid noqgħod attenti ma nitfax il kulħadd faxxa waħda. Però rridu naraw naqra xi kwalità ta' tagħlim qed isir pereżempju ġol-Emcast. Biex naraw li n-nies li qed joħorġu minn hemmhekk li jkunu vera preparati għad-dinja tax-xogħol.
Xubbat ikun unfair għal dawk li, per eżempju, jinnaf jġibulek digri mill-Università ta' Malta, daw jġibu digri li tidher fuq il-karta hija l-istess, ma fir-realtà daw kullu batew ħafna iktar biex studjaw biex Le, mhux hekk, mbagħad U nemmen. daw sempliċement kienu jafu minn fejn jgħaddu fis-sistema biex ġabu l-karta u ma jkunux tal-istess kwalità. Ma rridx ngħid li Kollha mhux ovvjament għall-ħares. li dak kollu li jsir ġolem kastu għaz neċessarjament ħażin ta' ġifieri ma rridx nitfajek. Imma tara hemm daw it-tip ta' u naħseb għandu jsir studju noqogħdu attenti. Għax don nies ndaħlu l-mentalità li kulħadd irid jgħaddi. Noqogħdu attenti li anka kif jiġu kwalifikati ċertu degrees u affarijiet daw entità li tagħti il-qualifications dak li ngħidu l-MQF 4, 5, 6, 7, etc. Illum nara per eżempju anka skejjel ta' jiftħu skejjel privati jew kumpaniji li jagħmlu training u jaqbdu per eżempju joħolqu diploma per eżempju u daw il-National Skills Authority jittihom nafhem QF6 per eżempju daqs baċellerat per eżempju. Nixtieq nemmen li qed isiru it-testijiet neċessarji biex dawk id-degrees li qed jingħataw ikunu fuq l-istess kwalità ta' degrees oħra ta' dak il-level. Nispera biss. Jiġifieri qatt ma kont ma nafx huma l-proċessi ta' kif jiġu kwalifikati dawn id-degrees, ġifieri, ma nispera biss ma jkunx hemm xi racket. Mhux hekk. Illi sempliċement ngħidu tajna degree biex ngħid jien għandi u biex ikollok degree u ma fir-realtà ma tkun degree xejn, ma tkun sempliċement laqas tiswa l-linka li jkun fuq il-karta ġifieri. Mela wejn. Però ma nixtieqx nitfa' ma rridx nitfadel ikraħ fuq is-settur. Mhux hekk ma fejn. Imma tinduna mill-kwalità tal-kandidati li jiġu għall-interviews u affarijiet hekk. Mela, għajn, nirringrazzjak ħafna tal-diskorsa tal-li kellna għajjemna punti interessanti u anka kellek xi suġġerimenti li ż-żewġ partiti fil-verità jistgħu jieħdu naħseb jekk huma validi. Malta jekk nittakiljaw, jekk ikun hemm viżjoni nattiraw industriji ġodda x'aħna semmejna forsi ftit li żgħażagħ qed jaraw li jitilqu minn Malta. Però jekk hemm huma affarijiet li huma relattivament żgħar ħdejn affarijiet oħra. Li jekk irnexxina nsawwhom, dal-pajjiż nistgħu nġibuh ġenna fl-art. Ma ġenna fl-art mhux sempliċement slogan. Le, mhux hekk, ovvjament. Laqwa fl-Ewropa. Jew laqwa fid-dinja. l-standards ta' Jekk ikonna naqra. Ara, jien nemmen, jekk nittakiljaw l-emerġenza. Jekk nittakiljaw il-planning kemm fuq il-parking u kemm fuq l-eluq tat-toroq. U jkollok partit li joffri viżjoni, partit li għandu kredenzjali, li joffri viżjoni għall-industriji ġodda l-pajjiż, naħseb nkunu kapaċi ngħixu mhux ngħid ġenna fl-art ma nkunu għall-inqas vera nistgħu nikkompetu f'ċertu setturi li nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Jiġifieri jiena semmejtlek Lussemburgu. X'għandna nqas minn Lussemburgu li ma nistgħux aħna nikkompetu magħhom u nerbħulhom mill-aspett ta' ekonomija. Kapaċi ekonomikament nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Ma nistgħux nkunu militarment, ma nistgħux nkunu l-aqwa. Le, mhux hekk fl-ekonomija imma fil-ġid personali kapaċi nkunu tajbin daqs il-Lussemburgiżi jew iktar minnhom pereżempju. Mela, nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.